Nathan Gallia ta' 26 sena, ex-player tal-hockey li ddeċida li kmieni fil-karriera tiegħu ibiddel ir-rwol tiegħu f'dan l-isport minn plejer għal referi. Aħna nagħmlu kollox volontarjat u l-hockey jaħdilna ħafna ħin fil-ħajja tagħna. Allura bħal speċi ma tistax tagħmel it-tnejn li huma u ma tistax tagħti l-commitment tiegħek fit-tnejn li huma. Allura deċidejt li nieqaf nilab biex nirrefja. U ovvjament ħadmet s'issa il-frott qed jidher, ġifieri għadni żgħir il-karriera twila, jiġri jekk Alla jrid hemm karriera twila qudiemi. Nathan beda l-karriera ta' plejer fl-età ta' 11-il sena u madwar 3 snin ilu esperjenza l-logħba b'mod differenti minn lenti ta' referi, xi ħaġa li ammetta mana li mill-ewwel oġbitu u ġellitu jbiddel għal kollox l-rwol tiegħu fil-hockey. Iżda, Nathan ma waqafx hawn saħżitra kellu esperjenzi barra minn xtutna. Sentej ilu ġitni l-opportunità li nidħol fil-programm U4E, Empires for Europe, li huwa programm ta' sentej, tirrefja logħbiet barra minn Malta u jkun hemm coaches tal-Empires, jkunu esperjenza ta' ħafna, jkunu Empires kbar huma fil-karriera tagħhom u jtuk il-feedback min-naħa tagħhom. Apparti lokalment, Nathan fl-aħħar sentejn irrefja f'tournaments internazzjonali bħala parti minn Empires for Europe fl-Iskozja, l-Irlanda, Spanja u riċentament fl-Olanda fejn f'din l-aħħar esperjenza akkumpanjah Keith Gallea li wkoll qed jaspira li jkompli jikber bħala referi. Esperjenza tal-ġen, il-livell tal-hockey huwa sabiħ ħafna u livell li ma tantx esperjenza jna Malta. Però wara dan kollu, x'inhuma l-aspirazzjonijiet ta' Nathan? Kemm l-FIH badge li hija xi ħaġa li toġobni ħafna u eventwalment jekk Alla jrid tkun xi ħaġa li nista' nilħaq quddiem, però ovvjament li timprovja kull logħba u tibqa' tagħti tibqa' tgħin biex il-logħba tal-hockey tisbieħ. Kien Kutajjar għal Net Sports.